Quddiem folla mdaqsa li jum qabel jinqara l-Baġit inġabret fiċ-Ċentru Laburista tal-Ħamrun biex tisma' l-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat, il-mexxej Laburista tenna li l-punt ewlieni jrid ikun li x-xogħol jibqa' jitkattar. Il-Prim Ministru fakkar fis-sitwazzjoni li l-Gvern sab ma' wiċċu fl-2013. Pajjiżna kien fi proċedura ta' deficit eċċessiv u kellu nkwiet kbir mal-Kummissjoni Ewropea. 5 snin wara, pajjiżna qed jikseb fost l-ogħla surplus fl-Unjoni Ewropea li qed jitqassam għand il-familji Maltin u għawċin. Li hu żgur huwa li dan il-Gvern daħħal il-linja illi il-budget ma jieħu mingħand ħadd u jqassam kemm jista' lil kulħadd. Permezz ta' dan il-Baġit, il-Gvern se jkompli saħħaħ il-middle class li hija tant għall-qalb Gvern Laburista. Jista' jkun pażżejr bħal dik il-familja li tippjana illi kienet toħroġ tieħu pizza darba fix-xahar u llum tista' tmur darbtejn fix-xahar. Pass forsi naqra kbar ta' dik il-familja li ma kienetx taffordja li ssifer u li llum taffordja li ssifer darba fis-sena. Pass naqra kbar ta' dik il-familja illi kienet tgħix f'appartament u llum forsi qed tipprova illi tixtri appartament ftit ikbar. Dik illi tfisser middle class. Il-Prim Ministru ma naqasx milli jsemmi lill-pensjonanti li għal sena konsekuttiva se jaraw żieda fil-pensjoni tagħhom. It-tieni target tagħna huma l-anzjani, il-pensjonanti tagħna. In-nies illi għada l-unika sorpriża li jista' jkollhom mhux jekk hux ħajjiżdiedu fil-pensjoni, imma kemm ħajjiżdiedu fil-pensjoni. Dr. Muscat spjega kif il-ħaddiema bil-paga minima m'għandhomx għalfejn jistennew il-Baġit biex iserħu rashom li s-sena d-dieħla sejra u żieda fil-pagi tagħhom. Meta il-Ministru Xikluna għadu laqqas ara kelma waħda mill-Baġit, in-nies fuq il-minimum wage li l-hom fuq il-minimum wage bosta snin jafu diġà illi ħadu l-ewwel ħaġa. Il-Prim Ministru refera wkoll għal ħaddiema tal-Home Help li din il-ġimgħa saru jafu li se tiżdiedilhom il-paga. Fakar ukoll fiż-żidiet li se jieħdu l-pulizija u hawnhekk qal li se jkun hemm titjib drastiku fil-kundizzjonijiet tax-xogħol. U jien it-tweġiba tiegħi kienet minn x'imkien trid tibda. Imma kif wasalna mal-pulizija, naslu mas-soldati, naslu mas-civil protection, naslu ma' kulħadd, dan il-Gvern jasal ma' kulħadd. Il-Prim Ministru tenna l-darba darbtejn l-impenn tal-Gvern favur it-tisħiħ tal-ekonomija. Għaliex permezz ta' ekonomija b'saħħitha, il-Gvern ikun jista' jħabbar aktar miżuri li jħallu aktar flus fil-bwiet tal-familji Maltin u għawċin.